Statistika pubblikata mill-NSO dwar kif ir-riċiklaġġ tal-iskart naqas b'40% matul is-sena tal-2016 juri nuqqas ta' rieda u l-inkompetenzi tal-Gvern li jitratta b'mod serju l-qasam ambjentali, inkluż l-maniġjar tal-iskart. F'istqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li l-iskart irriċiklat naqas b'aktar minn 10% u aktar minn 200,000 tunnellata. Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-kellim tiegħu għall-ambjent Jason Azzopardi jinnota li minkejja il-Gvern sit il-ħaddiema tal-Waste Serve b'mod qawwi, il-problema tal-iskart qed tikber u mhux tonqos u bl-istess mod li maniġjar tal-iskart mar lura minflok il-quddiem. Dan derċar fl-impjant ta' riċiklaġġ ta' Sant'Antnin. Il-Partit Nazzjonalista qal li din il-kompetenza u nuqqas ta' rieda tal-Gvern tista' twassal biex l-engineered landfills jimtlew aktar malajr milli kif oriġinarjament ippjanat. Flok jintużaw ir-riżorsi kollha fl-aħjar mod u bl-akbar ħarsien tal-ambjent, din in-nuqqas ta' rieda se tintuża bħala skuża biex isir l-inċineratur fl-għalies kif diġà ġie imwiet. Fl-2015 kien hemm 488,000 tunnellata li ġew riċiklati. Fis-sena ta' wara din il-figura waqgħet għal 281,525 tunnellata. Dan l-iskart ħareġ mill-kostruzzjoni, demolizzjoni u skavar, iżda dwar dan l-NSO ma tat l-ebda dettall. Skont l-istatistika l-iskart f'Malta żdied b'5.7%. Skart li jmur fil-miżbla kiber biftit għal 278,217 tunnellata minn ftit aktar minn 276,000 tunnellata mis-sena ta' qabel. Il-figuri juri li madwar 225,000 tunnellata ġew minn residenzi, fil-waqt li iktar minn 100,000 tunnellata ġew mill-karozzi li marru għall-iskrepjar. Skart meqjus bħala wieħed perikolus żdied b'aktar minn 87,000 tunnellata mill-2015. Minn din l-istatistika jidher li r-riċiklaġġ pajjiżna flok żied fil-popolarità naqas bi kważi 7%. Infatti fuq din il-materja l-Ministru tal-Ambjent José Herrera ilu bosta żmien jgħid li fuq dan qed tiġi infassla liġi biex ir-riċiklaġġ isir obbligu. S'issa iżda bejn il-kliem u l-fatti hemm baħar jikkumbatti. Infatti dwar dan il-Partit Nazzjonalista fil l-istqarrija tiegħu qal li aktar ma nersqu lejn is-sena 2020 aktar qed isir dejjem aktar ċar li dan il-Gvern għadu il-bot ħafna milli jilħaq il-mira tal-Unjoni Ewropea. In-nuqqas ta' rieda tal-Gvern toħroġ ċar in-nuqqas ta' kredenzjali ambjentali ta' dan il-Gvern.